Matul din is-sena l-Kummissjoni Ewropea għandha tippreżenta strateġija msejħa Farm to Fork. Din l-istrateġija għandha lan li twassal politika sostenibbli fil-produzzjoni tal-ikel. Dan billi anke jiġu indirizzati l-isfidi tat-tibdil fil-klima u l-protezzjoni tal-ambjent u l-biodiversità. Il-kap tad-delegazzjoni Laburista fil-Parlament Ewropew Miriam Dalli qalet li dan irid isir iżda fl-istess ħin irridu naċċertaw li l-bdiewa jkollhom dħul finanzjarju adegwat filwaqt li nħarsu l-kompetittività tas-settur agrikolu. Il-bdiewa Ewropej inkluż il-bdiewa Maltin għandhom jingħataw l-għodda neċessarji biex jaddattaw għat-tibdil fil-klima billi anke jinvestu f'sistemi agrikoli sostenibbli saħqet l-Europarlamentari Miriam Dalli. Nħarsu l-prodott agrikolu minn xħin ikun jgħat fl-eliq tagħna sa xħin jasal fuq il-platt tal-Maltin u l-Awċin. Għaliex wara kollox, iċ-ċittadini Maltin u Awċin għandhom id-dritt għal prodott agrikolu li jkun b'saħħtu, li ma jkunx mimli antibiotiċi, li ma jkunx mimli pestiċida. U jiena naf li l-bdiewa Maltin dan jixtiequ jagħmluh ukoll. Għandhom bżonn li nitkellmu magħhom, nofru inizjattivi u nofru l-għajnuna kollha neċessarja biex dan isir. Dr. Dalli żiedet tgħid li d-diġitalizzazzjoni fil-qasam agrikolu huwa aspett importanti biex ikun assigurat ikel nutrittiv u biex tonqos il-ħela ta' ikel u skart. Miriam Dalli sostniet li se tkompli taħdem biex ikun hemm mira b'saħħitha ħalli tonqos il-ħela tal-ikel fejn hu stmat li sal-2030 din għandha tonqos bin-nofs. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.